Tissinjalint meta twilit, l-imxar, l-imġurnata u jekk vera tidħol fil-font anka l-imsija u l-imsena importanti. Skont is-sinjali taż-żodjaku tista' tkun Barri, Granċ, Skorpjun, Iljun, Moza, Muntun, Joħuta. Tista' tkun raġel bil-ġarra tal-ilma jew bil-vleġeġ, Tewmi, Verġni jew Miżin. Kważi kulħadd jaf x'inhu u x'suppost huma l-karatteristiċi li għandhom x'jaqsmu mas-sinjal. U darba jew oħra lil xi ħadd se tisma' jgħid: Mhux bil-fors rasu wiebsa jekk Tawrus, dak m'għandux kwota x'Saġitarius. Dik tmur tajjeb ma' kulħadd ta' xi Libra. Jien mhux tajjeb mal-Iskorpjuni. U min hawn li ma jagħtix daqqatajn l-oroskopju biex jara x'suppost se jiġri dak ix-xahar, dik il-ġimgħa jew s-sena skont l-istil fejn qegħdin. Gemini, iftaħ qalbek għall-imħabba għas-sessiba fejn l-inqas tistennija. Leo, il-kuraġġ tipiku tiegħek se jgħinek fil-ġimgħat imprevedibbli li ġejjin. Kif taħdem l-affari? L-idea bażika hi li x-xemx, il-qamar u l-pjaneti jaffettwaw dak li jiġri fid-dinja tagħna u li jinbidel il-pożizzjoni tal-istilel kif jidhru mid-dinja, hekk ukoll jinbidel dak li ġej għalik. Imma mhux hekk biss. L-idea hi wkoll li l-effett ta' dak kollu jinħass b'mod differenti skont is-sinjal taż-żodjaku li jkun is-sinjal tiegħek. Imma das-sinjali x'ikunu proprja. Il-kelma Zodiakos bil-Grik tfisser letteralment ċirku ta' annimali żgħar. Immaġina qed tħares lejn id-dinja mill-ispazju. Issa immaġina qisu ċintorin oħxon madwarha u qasmu fi 12 biċċa. Kull biċċa tokkupa 30 grad mit-360 grad li jagħmlu ċ-ċirku. F'kull waħda minn daw il-biċċiet hemm kostellazzjoni li kull waħda minnhom għandha s-sinjal jew s-simbolu tagħha. Min ħareġ bl-idea? L-idea li l-pjaneti jiddettaw il-ħajja tista' tara ħjiel tagħha sa mill-bidunet tal-evoluzzjoni tal-bniedem bl-adorazzjoni tax-xemx u l-qamar. Imma speċifikament dak li għandu x'jaqsam maż-żodjaku jidher li mill-inqas 2000 sen ilu fil-Babilonja qasmu dal-konstellazzjonijiet fit-12 biċċa. Madankollu, it-twemmin li dak li jiġri fl-istilel kapaċi jaffettwa dak li jiġri f'ħajjiet il-bniedem issiba mifruxa mhux ħażin. Interessanti kemm anke fil-lingwa stess naraw it-twemmin li dak li jiġri fis-smewwiet jaffettwana. Il-qamar sikwit jintuża f'espressjonijiet Maltin bħala forza divina taħt tal-qamar. Il-kelma diżastru ukoll diż, aster, litteralment tfisser stilla ħażina. Imma vera jew le, hemm kontroversja sħiħa. Ibda biex hemm distinzjoni bejn l-astronomija li hija studju xjentifiku tal-pjaneti u l-astroloġija li appuntu hija s-sistema ta' twemmin li tinvolvi tikka xjenza mill-astronomija, tikka arti, forsi tikka superstizzjoni u intuizzjoni. Min jemmen fl-astroloġija jgħidlek li l-kosmos huwa ħaġa waħda, unita, u allura dak li jiġri f'parti mill-univers bil-forsi jaffettwa l-parti l-oħra. Fl-1585 l-astroloġija ġiet ikkundannata mill-Papa Sixtus V u fl-1631 il-Papa Urban VIII ta' daqqa ta' ħart oħra. Ix-xogħol ta' Copernicus, Kepler u Galileo fost oħrajn ma tantxen biex din l-hekk imsejħa pseudoxjenza tittieħed bis-serjetà. Wara kollox, jekk issa d-dinja ma baqgħetx iċ-ċentru tal-univers, kif tispjega daċ-ċinturin ta' sinjali iduru mad-dinja? Kien fl-1975 meta l-American Humanist Association kitbet li tistaġeb bl-interess kollu, in spite of the fact that there is no verified scientific basis for their beliefs and indeed that there is strong evidence to the contrary. Però, għalkemm forsi m'hemmx argument ċar tal-fatt li l-pjaneti jikkawżaw ċertu effetti, xorta jista' jkun hemm tikka verità. Minkejja dan, il-komunità ta' xjentisti fil-biċċa l-kbira ma taqbilx u tajt l-istudju wara l-ieħor wera li m'hemm xejn iktar komuni bejn nies li twildu taħt l-istess stilla u dawk li twildu taħt stilla oħra. Jidher li l-lingwa pjuttost vaga li tintuża fit-tħabbir u l-fatt li forsi nisimgħu dak li nixtiequ jikkawża fenomenu li jwassal biex dak li jkun jemmen fl-istilel forsi tikk iktar milli hemm bażi.